Jekk tkun għaddej fiż-żona tal-Baċir numru 1 f'Bormla ma tistax ma tilmaħx il-bidla fid-dera tal-bini magħruf bħala il-British Building, post li fi żmien li ġej se jkun qed jospita parti mill-American University of Malta. Iżda minn barra dak fuq id-dera kien hemm xogħol importanti ieħor għaddej, dak ta' tneħħija tal-asbestos, proċess li kif spjega l-perit tal-proġett Edwin Mintoff kien wieħed metikolus. Naħseb tista' tapprezza li kien dan huwa proċess delikat għax jinvolvi s-saħħa tan-nies. Kien delikat għaliex il-proċess huwa twil u sensittiv. L-ewwel ma jrid isir huwa li jkun hemm dak li ngħidulu aħna appraisal, li jkun hemm survey li bażikament jiġi investigat iż-żona kollha b'mod li jkun very comprehensive. Eventwalment ibda jsir it-tneħħija tal-asbestos li da jsir taħt kontroll strett. Jiġifieri għandek il-fiber li jista' jiġi maħruġ fl-arja irid jiġi kontrollat. Dan kollu sar b'investiment minn Sadin Group, il-grupp li se jinvesti 110 miljun euro fl-American University of Malta. L-investiment li qed jagħmlu s-Sadin f'dan il-qasam huwa ta' ċirka 420,000 euro. Jiġifieri dan huwa id-dokumentazzjoni tal-asbestos, mhux naturalment biss f'din il-binja imma fiż-żona din naħa tal-Kottonera. Mintoff qal li issa li x-xogħol fuq il-British Building lest, l-attenzjoni se ddur fuq il-Knights Building li jinsab bis-Swit. Hawn ix-xogħol mistenni jieħu iżjed ħin u dan għax il-post huwa mimli biżjed asbestos. Sfortunatament f'din iż-żona l-ammont ta' kontaminazzjoni hija ferm u ferm ikbar minn dak li kien hemm fil-British Building. Allura li qegħdin nagħmlu issa, anzi nieħu gost ngħid li diġà bdejna dan il-proċess f'dan il-mument qed jitneħħaw wkoll l-asbestos mill-Knights Building. Għaldaqstant waqt li qegħdin nikkonċentraw fuq il-xogħlijiet ċivili fuq il-British Building qed isir dak il-proċess ħalli eventwalment nitrasferixxu n-nies f'din il-binja la darba da ma jibqax kontaminat. Il-Knights Building se jgħaddi mill-istess proċess tal-British Building, għax dak li qabel kien tarzna illum se jilqa' l-istudenti bl-investituri jridu jassiguraw l-ogħla livelli ta' saħħa. Kun hemm bżonn li jiġi pakkiġġjat il-materjal, issiġillat u eventwalment trasportat u esportat barra minn Malta. La darba dan il-proċess ikun lest, ikun importanti li esperti f'dan il-qasam jagħmlu ċertifikazzjoni, jagħtu ċertifikat illi l-bini ġi issa ħieles minn kull forma ta' kontaminazzjoni. Din hija fażi waħda minn proġett miljunarju li eventwalment se jwassal biex pajjiżna jimraħ f'settur ekonomiku ġdid, dak edukattiv.